Hekk kif ninsabu ftit jinbiss il-bot minn bidu ta' staġun ieħor tas-sajf, il-festi f'Malta bdew jirrankaw diġà. U fil-fatt aħna ninsabu ġewwa Ħażebbuġ fejn bħalissa għaddejn il-preparamenti għax-shows tan-nar li se jkunu qed jippreżentaw f'Ġieħunur San Filip. Il-pjazza ewlenija ta' Ħażebbuġ tinsab lesta u preparata, armata b'dak kollu li jirrappreżenta n-nar tal-art biex il-lejla is-St. Philip's Fireworks Factory fih dan l-aqda każin banda San Filip toffri l-ewwel spettaklu lil dawk preżenti. One News segwa mill-qrib l-aħħar tħejjiet li kienu għaddejjin waqt li tkellem ukoll ma' żewġ volontieri mill-laqda għal dan il-għan. Darren Farrugia elenka kif wara dan ix-xogħol hemm involuti ammont kbir ta' membri u volontieri. Aħna hawnhekk qegħdin grupp kbir ħafna, maqsumin f'nies li ilhom jaħdmu f'dal qasam għal tul ta' snin ħafna u għandna ħafna żgħażagħ ukoll li nġibuhom lejna għax iħobbu dan ix-xogħol. Magħna tkellem ukoll Xona Ġus, membru mill-istess għaqda li spjega l-ispettaklu tal-lejla bl-isem Pyromekkanika mill-11:nofs il-qudiem. Hawnhekk aħna ħanesibixxu varji tipi differenti ta' nar tal-art. Għandna minn dawk il-klassiċi għandna l-Fjuretta, għandna Universals, il-Murtal, Katina wkoll. Mbagħad għandna wkoll show innovattiv li f'Malta m'hawnx bħalu fejn inti għandek reddiena li taħdem mal-mużika, ġifieri tara tiċċaqlaq mal-mużika, nużaw bit-teknoloġija tal-muturi u fl-aħħar nagħlqu bil-kbir b'tapit mekkanizzat, kollu mekkanizzat fuq disarbli. Biex jittellaw dawn l-ispettakli, il-ħidma tissokta minn jiem biss wara l-aħħar festa u tibqa' għaddejja sena sħiħa, kif spjegalna Stephen Caruana mit-12th May Band and Social Club. Mill-għada tal-festa nerġgħu nibdew mill-ewwel nisbarazzaw l-affarijiet u fl-istess ħin ikollna xi xogħol għal barra mir-raħal tipo biex infondu l-festa tagħna stess. U mbagħad nerġgħu naqbdu tipo r-ritmu għall-festa mill-ewwel ġifieri naħarqu l-ħatab aħna għandna proċess matul is-sena kollha li ma jaqaf qatt tipo kull xahar għandu jisu l-iskop tiegħu u x'nagħmlu f'kull xahar. Waqt li konna din fil-post minn fejn se jkun qed jittella l-ispettaklu tagħhom, mill-qrib segwejna l-aħħar preparamenti li kienet jsir mid-diversi volontieri. Hawn Caruana tana toma ta' x'wieħed jista' jsegwi l-lejla fl-aħħar jum ta' tridu għall-festa Żebbuġija. Il-lejla jkollna show tradizzjonali li dejjem ta' kull sena ir-Rain of Fire, li tkun ħarqa tradizzjonali ta' ħarqet sigurazzjoni mal-mużika, ħarqet ta' mortali tipo daw li nużaw li huma tipo sinonimi tipo l-antika biex niftiehmu, mortali tal-kulur u mortali tal-beraq. U mbagħad ovvjament għad is-sena għandna xi ħaġa innovattiva hawnhekk id-drone show. Hija l-ewwel darba f'Ħażebbuġ u anke l-ewwel darba għalina. Għaldaqstant, taħt il-ħarsa ta' San Filip, ix-xogħol ta' dawn il-volontieri se jkun qed jissarraf fi spettakli li ma bħalhom li ħadd m'għandu jitlef.